Bernice għamlet xhur sħaħ tgħix biża' kbir hekk kif kienet tiġi msawta u medda saħansitra quddiem it-tfal. Dan ħareġ waqt ix-xhieda ferm emozzjonanti ta' Joseph Cilja, missier Bernice Kassar, hekk kif il-ħamis filgħodu kompla jinstema' l-każ tal-qtil Kisa Hubieret ta' din l-omm li nqatlet minn żewġha f'Novembru li għadda b'żewġ tiri. Waqt ix-xhieda tiegħu missiera qali aktar ma beda jgħaddi żmien aktar bdiet tiggrava relazzjoni bejn l-akkużat u l-vittma kaġun ta' ċertu argumenti. U f'diversi drabi wara dawn l-argumenti Bernice imbikma u imwerwra kienet iċċempel lill-missiera. Cilja qal li bintu għamlet 6 xhur tgħix miegħu u f'dak il-perjodu hija fetħet qalba miegħu dwar dak li kienet għaddejja minnu. Barra minn hekk minkejja l-ordni ta' protezzjoni li kienet ħarġet favur il-vittma, l-akkużat xorta waħda baqa' jċemplilha u jeddida fejn saħansitra għalla li jekk hu ma jistax igawdi tfal, allura ma jista' jgawdihom ħadd. Missier Bernice Kassar irrakkonta li darba minnhom it-tifla ta' Bernice talbitha għal festin ta' eluq snina fejn il-vittma kienet qalet lil binta kliem taqsim il-qalb li f'eluq snina hi tkun taħt it-trab. Viżibilment imbikkem missier Bernice Kassar irrakkonta li dakinhar li nqatlet l-akkużat ċempillu u qallu repetutament li qatilha. Huwa spjega li meta sar jaf huwa kien se jħossu ħażin. Dan il-każ issa mistenni jkompli jinstema' fl-4 ta' April li ġej.